Fi Brno fir-Repubblika Ċeka ġie fit-tmiem it-turnament għal EU Nations Junior Boys Water Polo Cup. It-tim Malti taħt 17 il-sena immexxi minn Karlitzo u Entni Farrugia temm l-impenji tiegħu fil-5 pożizzjoni wara illi iddomina għal kollox u rebaħ lill-Awstrija 22-9. L-impenji ta' tim Malti fetħu biż-żewġ partiti minn Grupp D fejn mir-rebħa fuq il-Finlandja 27-5 f'partita miftuħa għal kull riżultat it-tim Malti safa melub 11-8 mill-Iżvizzera. Fir-rawn ta' wara mir-rebħa ta' 21-11 fuq il-Litwanja, it-tim Malti ftit ħabat sabiex rebaħ u elimina lill-Iskozja 30-6 sabiex bekk għadda għal partita għal 5 post kontra l-Awstrija mirbuħa 22-9. Il-kompetizzjoni intrebħet mill-Afrika t'isfel illi fil-finali elbu lill-Ingilterra 8-6 filwaqt illi fil-finali għat-tielet post l-Iżvizzera elbu lir-Repubblika Ċeka 8-7. Fattur pożittiv għat-tim nazzjonali Malti kien illi Jacob Xiberras rebaħ l-unur tal-aqwa skorer tal-kompetizzjoni.